Kien fis 7 tal lulju tal-2003, meta eżatti mat tokki tan-nofs il lejl il-Polizija kienet resqet il-orti Zażoħ Libjan akkużat bi stupru violenti fuq mara fil-Furjana. Xar wara l-akkużi fil-konfronta dan il-Zazoħ t e kif il rizulta li kienem identita zbaljata wara li Zażoħ Iħor li kellu 16 sena ammetta il-li kien u il-li stupra l-mara. Il-kazu ta' ġamal badawi li dakizmin kellu 22 sena. Kass il-li personi qrib il-korp tal-pulizija edini isoħ simili għal dak li seħ fil-konfront ta' Derrell Lugborg. Zawx kazijiet ta' identita' zbaljati fejn wara li xaħat kien tressa l-orti, ftit wara tress u fuq l-istess akkużi persuni differenti wara li jammettaw mal-pulizija. Il-kas ta' badawi s-seħ fil-żmien il-li Tonio Borg kien ministru responsabli mill pulizija Iżda waqt li l-lum il il-ġurnata fil-kasta Derrell il Borg il-Partit Nazjonalista et jinsisti għal riżenji 10 snin ilu fil-kasta Badawi il-Partit Nazjonalista fil-Gvern baqasiket. Meta seħ il-kasta Badawi il-Gvern Nazjonalista ma kienx tala pal-xitib ta' inkjesta u lanqas ħatar il-Bord Independenti tal pulizija sabiex jinvestiga dan l-izbal ta' identita'. Fil-kasta Derrell il Borg, il-Gvern ħatar il-Bord tal pulizija sabiex jinvestiga l-kas. Fos dawk li ma mux dwar il-kas ta' Badawi kienem Jason Azzopardi, li dak iżmin kien membru parlamentari tal-gvern. Iżda l-lum Jason Azzopardi għal darba darbtejn indirizza konferenza tal-aħbarijiet u kommenta qabel il-bord tal pulizija l-esta rapport u dan sabiex jiprofa jxekkel l-investigazzjoni tal-bord tal pulizija Ġamal Badawi kien tressa il-qorti fis-7 tal-Lulju tal-2003 fit 30 tal lulju fil-ortiġi konfermati li badawi ma kienx involut fl-istupru meta ir rizultati forensiċi ta' DNA il-li kien l-aggressur. Kien fil-ħamsa ta' wissu meta twaqqaw l-akkużi kontra badawi e kif ma' l pulizija zazuħ ta' 16 sena ammetta li kien u il-li stupra l ilmara Dak iż-żmien saret kritika qawwija l-mod ta' kif ħadmet il-Pulizija fuq l-istupru tal-Florjana. Wara li twaqqa l kas kontra Badawi, il-Kummissarju ta' dak iż-żmien John Rizzo kien qal li għal xi l investigatori kellhom indikazzjoni ta' persuni li wet r-rejat, tant li anke ħareġ ritratt li ġie iċċirkulat lill-medja. Iżda riżulta li l-persuna indikata u li tres il-qorti ma kienx l-istess waħda. Dak il żmien ukoll la Jason Azzopardi u ħadd mill-Gvern Nazzjonalista ma refa responsabilità meta s wara li twaqgħu l-akkużi kontra Badawi ebu 130 paġna tal-verbal tal-inkjesta b'konnessjoni mal-każ tal-istupru. Dawn il-paġni kienu jinkludu rapporti estensivi tal-inkjesta fostom ta' sirologista Robert Cardona u ta' tabib forensiku Mario Sherry li ħejjew rapport dwar l-analiżi tad-DNA ta' Badawi. Għaldaqstant, il-lum wieħed għadu jistaqsi lil-min qed jipprova jiddefendi Jason Azzopardi.